L-għalliem Wilfried Buttigieg appella biex l-istrument tal-politika jintuża tajjeb. U qal li għażel li appoġġa lil Joseph Muscat u l-moviment tal-progressivi u l-moderati għaliex qal li huwa spazju politiku li jilqa' fih nies li għandhom l-ispirazzjoni li Malta issir l-aqwa fl-Unjoni Ewropea. Sigmund Mifsud, mużiċist mal-Orkestra Nazzjonali u direttur mużikali, qal li żgħażagħ tal-lum huwa importanti li jitħarġu fil-kreattività u l-innovazzjoni. U qal li involva ruħu fil-moviment tal-progressivi għax ra vot ta' fiduċja lejn l-artisti u lejn dak li jagħmel parti mill-kultura Maltija. L-avukat Deborah Xkembri qalet li l-kampanja fuq dħul tad-divorzju u rieta li hemm ħafna żgħażagħ li għandhom xofru u li min ikun żagħżugħ għandu aktar moħħu miftuħ għal bidliet. Qalet li għaliex il-Partit Laburista huwa partit żagħżugħ hija tħoss li fih danu tista' tagħti l-kontribut tagħha. Is-Senior Lecturer fl-Università ta' Malta Andrew Zoppardi qal li huwa importanti li fil-komunità nużaw l-għodda tal-attiviżmu fost iż-żgħażagħ għaliex dan jagħti formazzjoni lis-soċjetà tagħna. Huwa qal li ż-żgħażagħ ma jibżgħux jitkellmu u m'għandhom l-ebda irbit.